Fil-jiem li ġejjin mal-4600 student universitarju li temmew l-istudji tagħhom b'suċċess is-sena l-oħra imma ma ggradwawx f'ċerimonja uffiċjali minħabba l-pandemija se jkunu qed jilbsu t-toga u jieħdu ċ-ċertifikat biex jiċċelebraw u jaqtaw il-frott ta' snin ta' studju u sagrifiċċji. Fl-ewwel mis-26 ċerimonja li se jsiru tul dan ix-xahar għall-istudenti li lestew l-istudji tagħhom is-sena l-oħra, iggradwaw studenti mill-Fakultà tax-Xjenzi tas-Saħħa, fosthom infermiera u nies li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa mentali. F'indirizz lil gradwati jingħad li tinstema' stramba l-frażi li fl-2021 qed jiggradwaw studenti tal-2020, imma daqstant ieħor huma strambi żminijiet li qed ngħixu fihom. Madankollu l-istudenti ġew infaħra r-reżiljenza li jurew biex minkejja l-isfidi bla preċedent komplew jistudjaw u llum setgħu jiċċelebraw il-kisbiet tagħhom. Iltqajna ma' Elenia Spanjol u Rebecca Mikallef li sena ilu lestew il-kors sa' infermiera. Better late than never, kienet nqalet dawn last year li wara kienet lessin tistudja tkun tiċċelebra ma kifetlek waslet fl-aħħar anka tilbes it-toga tarak tgħid studjajt u wasalt. Ninsab vera eċitata għax wara pandemija bħal di qatt ma ħsibt li l-ġurnata se tasal, kienet dejjem ħolma tiegħi li nigradwa allura li fl-aħħar qiegħda hawn, vera ninsab kuntenta. Eleni u Rebecca huma fost l-istudenti li mingħajr ma ggradwaw b'mod uffiċjali rifsu mill-ewwel fuq l-għadba tal-karriera tagħhom u qamu għall-okkażjoni biex jippratikaw dak li studjaw. Qatt ma mmaġinajt nibda l-karriera f'pandemija, it was very challenging, imma issa looking forward għal biex nitgħallem iktar, tallimt ħafna throughout this year, għadni fil-bidu ġifieri baqali ħafna x'nitgħallem, imma tantu xogħol ta' dedikazzjoni u vokazzjoni li I wouldn't have chosen another career for sure. Il-professjoni ta' dawn iż-żewġ żgħażagħ kienet meqjusa fost l-aktar importanti biex ġew salvati l-ħajjiet f'pandemija. Bħala karriera qatt ma ħsibt li nibda l-karriera tiegħi f'pandemija, imma l-fatt li bdejna f'pandemija talmek ħafna għax kull pazjent bil-COVID u mhux bil-COVID titrattaħ daqs li kieku m'għandu xejn u huwa xogħol li jtik ħafna sodisfazzjon u vera kontenta li ninsab dan ix-xogħol. Dawn iċ-ċerimonji qed isegwu l-protokolli tal-awtoritajiet tas-saħħa, fosthom bl-ilbis tal-maskri, iż-żamma tal-ispazju bejn student u ieħor u anke l-mod kif qed jitqasmu iċ-ċertifikati.